kemm inħobbhom il-kuluri mistaġbin kemm għandi ftit, iġri nixtri ħafna ħafna ħalli bihom impenġi l-ktieb. Ara dan il-ħajt abjad abjad, l-arti tiegħi jonqsu biss ħalli jiġi sabiħ ħafna u hekk jitpaxxew bih. Mama, ejja ara waħda! Ara jien x'penġejt sabiħ! Ballun aħmar barmi l-isfar bħala blu kif inħobb jien. Ommi ġiet tiġri kważi żelqet biex titfaxxa bli penġejt. Iżda titnieżler fuq moħħha flok tissima kif stennejt. Hemm x'għamilt b'rikuna żgħira le mal-ħajt ma mpenġux. Darb'oħra qis li tpenġi. U l-karti bil-kulur. Ġimgħa wara jien u missieri inselq badna biex flimkien nerġgħu nisbaw il-ħajt abjad kif xtaqu mhux kif trid jien. Sa ma ħares in-naħa l-oħra tfajt ftit qtar kull kulur. Aħmar, oranġo, isfar, aħdar. Blu ukoll jien tfajt żgur. Mill-kuluri roża u vjola kien imissni nitfa' fih. Hekk ħloqt il-kuluri tal-qawsalla waħda din kemm ġie sabiħ. Kemm nixtieq li ommi u missieri jaqblu miegħi u mpenġu d-dar kull kulur, hekk ikollna id-dar isbaħ għax lil wien isebħu żgur.